10 kokijiet Maltin, kwart ta' tunnella ta' ikel, 110 persuni x'jitimgħu. F'kompetizzjoni waħda, l-Olimpijadi Kulinarji Fairfort il-Ġermanja. Kompetizzjoni li ser tittella bejn il-5 u l-10 ta' Ottubru li ġej u li fiha Malta ser tikkompeti ma' 35 pajjiż ieħor. Il-kontingent Malti ilu jipprepara għal din il-kompetizzjoni internazzjonali minn Novembru li għadda, meta saret il-Malta Kulinarja, kompetizzjoni li fiha ħadu sem 176 kok. Minnhom intażlu l-aqwa 6 kokijiet biex jirrappreżentaw lil Malta fl-Olimpijadi Kulinarji u magħhom inaqdu head chef u 3 kokijiet illi ser iservu bħala backup team. Iċ-chairman tal-Malta Chef Society Guido De Bono jispjega ma' One News x'inhuma l-aspettattivi tal-Maltin għal din il-kompetizzjoni internazzjonali. Għadna tilajn biex nirbħu xi ħaġa. Mhix competition faċli, imma nagħmlu l-almutana, għandna tim tajjeb, qed iħabbirku, qed nittrenjaw kemm nista' u ma fiduċjużi wkoll li mmorru aħjar minn snin oħra. Il-kokijiet Maltin ser jippreparaw menu li ġie finalizzat wara laqgħat u diskussjonijiet illi saru bejn frar u Ġunju. Menu li fih xi ħaġa għal gosti ta' kulħadd u li huwa bbażat fuq prodotti tipikament Maltin, bħal ġbejniet, fnik, majjal u ġuleb tal-ħarrub. Malta ser tikkompeti fil-kategoriji tal-buffet u tal-ikel sħun nhar il-Ħadd 7 ta' Ottubru u nhar it-Tlieta 9 ta' Ottubru rispettivament.